Dan il-billboard li qed taraw fuq inħata tax-xuluk tiegħi fuq it-tsuntir ta' Knisja ta' Ħażebbuġ sar magħruf mhux ftit fl-aħħar ġimgħat. Mhux għall-informazzjoni li għandu fuqu bħalissa iżda qal żewġ billboards dwar id-divorzju. L-ewwel wieħed kien jgħid id-divorzju alla ma jridux, it-tieni wieħed kien jgħid li d-divorzju hija marda injettata f'moħħ iż-żgħażagħ tagħna. Iżda għalfejn it-tella u t-nizzel finqas minn 24 siegħa. Fluli li għadda ġimgħa u nofs wara li ġifli Porcino Orlando ressa il-mozzjoni dwar id-divorzju kien it-tella l-ewwel billboard, id-divorzju alla ma jridux. Wara li tneħħa dan it-tsuntir xorta baqa' assoċjat ma' dak il-messaġġ u l-erba it-tella billboard ieħor bi kliem id-divorzju marda injettata f'moħħ iż-żgħażagħ tagħna. L-Arċipriet Daniel Cardona il-bieraħ qal li l-kartun fih ħafna verità u sejjaħ id-divorzju bħala marda soċjali. Iżda finqas minn 24 siegħa il-poster tneħħa minn fuq il-billboard u tbiddel ma' dak li kien hemm qablu dwar il-ġbir fid-dar tal-Providenza. B'rapporti fil-medja jgħidu li dan sar wara pressjoni mill-Kurja. Imma f'komunikat ma' One News l-uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi tal-Kurja qal li d-deċiżjoni li tneħħa l-billboard ittieħdet mill-Kummissjoni Media u PR tal-Parroċċa ta' Ħażebbuġ. Din il-verżjoni ingħatat ukoll mill-istess Arċipriet Daniel Cardona li fid-dar tiegħu stess fejn il-poster issa qiegħed mitwi mal-art għalilna hekk. Hekk li ħafna reazzjonijiet minn naħa ta' xi wħud u l-bieraħ laqgħajt mod urġenti il-Kummissjoni Media u PR li flimkien magħhom tellajt dan il-billboard u ħassejna li fl-interess ta' kulħadd aħjar tal-billboard jerġa' jinżel. Il-viċi Arċipriet tal-Parroċċa qal lil One News li huma kellu xejn x'jaqsam mad-deċiżjoni li jittella dan il-billboard. F'Ħażebbuġ ħadna l-kummenti ta' wħud mill-Parroċċani iżda kienu ftit dawk li xtaqgħu jitkellmu quddiem il-kamera. Ma billboard li huwa daqshekk kontra divorzju. Li għamilu ma jagħmilx għalli no problem. Li għandha dritt, jekk kienu kontrolla. Mela nħodu nibżgħu naqbżu għal Alla. Nkunu mhux qegħdin nagħmlu d-offerta no. Uħud qalu li peress li t-tsuntir u parti mill-Knisja l-Arċipriet kellu kull dritt jgħaddi dan il-messaġġ. Skont oħrajn iżda dan reġa' żbalja meta għamel it-tieni billboard.